Meta kien qed jieħu sehem f'programm fuq One Radio il-kelliem Ewlenin Laburisti tal-Finanzi Karmenu Vella qal li din il-leġislatura kienet ikkarattarizzata minn instabilita u inċertezza. Issa tiżisti inċertezza fil-pajjiż dwar jekk hu mhux se jidħlu fis-seħħ il-miżuri ppreżentati. U kien għalhekk li l-Partit Laburista ħa pożizzjoni li jħares lejn dan il-baġit bħala l-punt tatluq. Iżda l-Gvern ma jistax issa jistenna l-Oppożizzjoni tivvota favur il-baġit ippreżentat. L-Oppożizzjoni qatt ma tivvota mal-Gvern u m'għandix għalfejn. Għax jekk il-Gvern qed iressaq dak il-baġit, il-Gvern qed iresqu bil-preżunzjoni illi għandu l-maġġoranza. Għalhekk aħna qed ngħidu jekk m'għandikx maġġoranza biex tgħaddih, għalfejn ressaqtu. Min-naħa tiegħu il-kelliem Ewlenin Laburista l-iżvilupp ekonomiku Charles Mangion nikkritika l-Gvern ta' Lorenz Gonzi għaliex falla konsistentament fil-miri tiegħu. Semma kif il-familji qed iħossu li s-saħħa tal-paga tagħhom naqset. U tkellem ukoll dwar il-fatt li bil-baġġett 2000 persuna bil-paga minima se jibdew jiġu ntaxxati. Naħseb dan huwa każ tipiku li għandek Prim Ministru illi mhuwiex f'kuntatt man-nies. Għandek huwa manifestazzjoni tal-arroganza, manifestazzjoni wkoll li l-nies tgħidulhom isma' intom qegħdin fis-sitwazzjoni mhux taf xejn jgħid lin-nies qegħdin qatt ma kienu tajbin daqsillum, ma jafx kif inhuma, assolutament. L-Ewroparlamentari Laburista l-Professur Edward Scicluna qal li l-ewwel priorità ta' gvern ġdid hi dik li ma jkomplixx jiżdied id-dejn. Jiġifieri il-mod kif timmanaġja mhux kemm għandek flus, kemm għandek aqal. U dana li rridu aħna nagħmlu l-bidla li qed insemmu u nafu li l-familji konvinti għaliex il-familji huma lin. Edward Scicluna fl-interventi tiegħu semma wkoll kif skont l-Alert Mechanism Report tal-Unjoni Ewropea Malta tinsab taħt investigazzjoni. Waqalli għal-kemmem xlok tal-arm, rridu naraw kif sen eliminaw il-riski.